Għalek maluqa timxi? Issa ġew, issa, mhux tib xi ħaġa. Ħalli kun insib xi ħaġa ħalli ntellak minn hemm. Issa, sellani. Doris, aqbad miegħu. Aqbad sew. X'inta? Għax waqgħet Doris, qed iżvan tal-laħħa. Doris mini? Tabiba tiegħi. Ħallini kif. Doctor, George? Sintu, x'fed bil-kontest walaw? Raġel ħadimna l-basket. Jagħmel ħadimna l-basket. basket aħmar jaw. Mela taf bih. Dak għalfejn missejtuh. Issa lil dak ir-raġel tafuh? Ma rajni ħlaw. Innaħla fejn mar. Tafu? Le, qatt ma rajni ħlaw. Lem fuq. Imxu mor wara. Imxu. And Yagma, 1 pound 1 pound each, madam. 30, yes, 38. This hers is in hot water.
Għandek kollox, ejda. Għara, ġabilom il-moda. Daku. ħalla fidejja, ħalla fidejja. Għandek kollox, ejda. Dak il-basket! Ej, kom in hemm. Dur mal-korba. Issa jagħmel jittefu. ċan. Jina ħaġa waħda ngħidlek, aktar ma twebbes rasek, aktar jiswilek ħadd. Pezzur. Ma xejn, isma' minni, la tkunx iblaħ, l-ewwel isqisek, aħseb frasek u ħallik meħmerijiet. L-Pezzur. Għaldi spijak. L-ħabi. Jekk tikkopera magħna jiena nwedek li nagħmel kull ma nista' sabiex ngħinek l qudiem. Tajjeb. Jillest biex nejnkom issibu l-Bertu jew kif jgħidulu u Max. Vik ruħi, ma nistgħux nibqgħu serji b'din it-tensjoni. Jeħtieġ li tgħid kollox lill-pulizija. Nixtieq, ma nibża. Nibża.
Imma xi darba jew oħra ruħi se jkunu jafu żgur, imbagħad tista' tiġina iżjetar. Ma nafx. Ħalli f'idejja. Iva jienu, issa jmissek drajtni. Iva jidli. Jidli. Nixti inkellem l-ispettura kjoġbok. Dal-waqt. Inti għamilt ħażin ħafna meta ma tkellimx mill-ewwel u xek. Iva l-ispettur. Ma l-affarijiet tant sew malajr li tħawt. U ma ħoġ nafser nagħmel naqbad nagħmel. Naħlek sew panikjajt. Bżajt. Tejb issa irruħsibu aħna, sa dan it-tant se jkolli nżommu hawnhekk sulla pila. Jimporta kjorbok jekk niċempel id-dar? ċempel. Dak l-isfar. Bertu ċantar, Iva, Pulizija. Ġara, mxu maħna s-sanajdulek. Jien ma milċen biex niġi maħkom, għalluni. Jekk inti garantom m'għandek xalfejn tibża. Ejja maħna bil-kwiz. Iżgħat ma kelli xinajt maħkom. Tant aħjar. Issa ejja morru li ġbaqanna ħafna xnam.